Laqwa prezzijiet għal ċipru għal dan is-sajf. Prezzijiet li jibdew minn 239 euro, ġifiri 106 liri Maltin biss. Il-prezz jinkludi titjiriet ma' Emirates Airlines, waħda mill-aqwa airlines fid-dinja, 3 iljeli akkomodazzjoni, 200 grigġe u għal-aeroport u taxxi kollha inklużi. Ir-ROCS Travel Sale bejn it-2 19 ta' April u 7-8 ta' Mejju fl-offiċini kollha tar-ROCS Group fil-Melliħa jew inkella fil-Furjana. Nistiednek tiġi tiltaqa' magħna jew inkella ċemplinna fuq in-numru 21-524-123. Jekk tixtieq tifranka, għażel ROCS Travel. Finalment, offerta speċjali matul il-ġranet tas-sejl. ROCS Travel qed joffrulek mobile phone Nokia b'xejn meta tonfoq 1000 euro fi vjaġġar mingħand ROCS Travel fi żmien is-sejl. Grazzi lill-Intercomp tal-Marsa u ta' Depoint Tinje, l-aġent uffiċjali ta' Nokia f'Malta. ROCS Group. One group, your group.